On this issue, the position of the Parliament is unambiguous and unequivocal, and that is also my position. Din Roberta Metsola dwar l-abort fi Brussell. Iżda issa li qed toqrob l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, Roberta Metsola ħasset li għandha tiġi Malta u fuq l-istazzjon tal-Knisja tagħmilha ċara li hi kontra l-abort. F'taħdida madwar mejda fl-uffiċċju tagħha Metsola qalet li l-vot tagħha dejjem kien ċar li hija kontra l-abort. Il-vot tiegħi huwa ċar u dejjem kien ċar, mhux bħal ħadd ieħor biddel u jagħmel u skont. Ġinti dejjem votajt kontra li jidħol lejha. Dejjem għaliex dak huwa d-dmir tiegħi u dak li nemmen fih. Metsola insistiet kemm il-darba li l-pożizzjoni tagħha ma nbidlitx, iżda l-fatti juru mod ieħor. Madankollu fi Brussell id-doq diska differenti. Iktar minn hekk, daret il-pajjiżi tippromovi il-pożizzjoni favur l-abort. I promoted the position because it was the position of the Parliament. That is exactly what I will do. Fl-eqel ta' diskussjoni f'Malta dwar emendi biex jgħinu n-nisa tqal f'riskju, Metsola ma qalet xejn f'pajjiżna. Iżda meta staqsewha barra minn xtutna, reġgħet qalet li l-pożizzjoni tagħha hi l-pożizzjoni tal-Parlament Ewropew, jiġifieri favur, u dan iddikjaratu iktar minn darba. It was the position of the Parliament. That is exactly what I will do throughout my mandate as President. On this issue, the position of the Parliament is unambiguous and unequivocal, and that is also my position. Il-pożizzjoni tal-Parlament Ewropew hija ċara kullimkien. Saħansitra jingħad li l-abort għandu jkun dritt fundamentali. Osservaturi politiċi sostnu li hawn il-kwistjoni mhijiex il-kwistjoni tal-abort innifisha, iżda kif Metsola fi Brussell tajt li favur, iżda issa li qed joqrob Ġunju ġiet f'Malta tajt li kontra. Pożizzjoni li ġiet tenfasizza wkoll wara li sfuma fix-xejn il-pjan tagħha li tidħol minflok Ursula von der Leyen bħala l-kandidat tal-Popolari Ewropew għal President tal-Kummissjoni Ewropea. Minkejja sentejn ta' kampanja intensiva, l-ogħla uffiċjali tal-Partit Popolari għatawa li meta wieħed jiġġudika fuq l-aħħar sentejn tagħti iktar kredibilità u serħan il-moħħ il-kandidatura ta' von der Leyen.